Xogħlijiet artistiċi li huma parti mill-kollezzjoni tal-muża tneħħew temporanjament, dan għax għadhom qed isibuha diffiċli għall-klima li kienu esposti għaliha wara snin twal f'post ieħor. B'hekk hemm numru ta' swali li bħalissa huma nofshom imneżża. Kenneth Kassar, kuratur tal-art u l-etnografija fi ħdan Heritage Malta, spjega kif huma madwar 60 l-opri tal-art li tneħħew mill-mużew. Dan għal numru ta' ġimgħat sakemm it-tmexxija tal-mużew tirreaġixxi għal dak li nnotat fl-aħħar jiem. Aħna derilna illi bir-readings li kellna tal-kollezzjoni fil-binja li kellna qabel u r-readings li għandna issa f'din il-binja ġdida għad hemm xi xogħol li jsir. U allura ħadna miżura prekawtiva illi xogħlijiet l-aktar sensittivi għal din il-klima ġdida qegħdin f'kontroll f'spazji differenti sakemm il-klima ġenerali tal-mużew tkun kif nixtiequ aħna ħalli effettivament fi żmien qasir jerġgħu jiġu lura il-kwadri f'posthom għad-gawdija ta' kulħadd. Din l-azzjoni tixet il-mod metikolus li bih qed jitmexxa dan il-proġett. Kassar spjega kif hemm bosta fatturi differenti li jaffettwaw il-klima tal-bini, fosthom il-fatt li sar restawr estensiv biex il-binja ngħatat ħajja ġdida. Il-klima ta' binja tiġi affettwata minn diversi fatturi. Fosthom għandek pereżempju l-ħxuna tal-ħitan, kemm din qiegħda qrib spazji fil-miftuħ, kemm hija ventilata l-binja, kemm hija kapaċi ikollha gain fit-temperaturi u kemm hija kapaċi tiddisponi mit-temperatura. Minħabba li min iżur il-mużew f'dawn il-jiem mhux se jista' esperjenza x-xogħlijiet tal-arti kollha li s-soltu jkunu esebiti fil-mużew, Heritage Malta ddeċidiet li l-prezz ta' dħul tniżlu minn €7 għal dak ta' €5. Dan fil-waqt li qed jinbih biljett ukoll ta' €10 li bih wieħed ikun jista' jżur mhux biss il-Mużew Muża iżda wkoll l-Armerija u l-Palazz tal-Gran Mastru li bħalissa għaddejjin ukoll xogħlijiet fih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.